Qabel it-3 ta' Lulju mingħajr is-servizz tal-Arriva, ir-residenti f'Tas-Siberja Marsa Skala kellhom aċċess għal 3 rotot diretti kull siegħa lejn il-Belt Valletta, in-numri 17, 19 u 20. Imma llum bis-servizz tal-Arriva m'hemm ebda rotta diretta minn din iż-żona. Teżisti biss il-karozza tal-linja numru 91 li ma taqdi bl-ebda mod lir-residenti taż-żona taċ-Ċervjola, tal-Ġerma u ta' San Tumas. Ir-residenti qegħdin iwasslu l-ilmenti tagħhom f'petizzjoni li ntbagħtet fost oħrajn lill-Prim Ministru u lill-President tar-Repubblika li tnejn huma residenti f'Marsa Skala. Il-petizzjoni tgħid li residenti f'din iż-żona qegħdin ikunu diskriminati għaliex jekk ma jimxux mixja ta' 20 minuta m'hemm ebda mod kif jitilgħu fuq tal-linja. Residenta ta' 70 sena tgħid li kienet qed tistenna bil-ħerqa il-bidu tas-servizz ġdid, imma tispjega kif il-problemi l-antiki mhux tal-li baqgħu hemm tal-li marru għall-ar. Maħniex moqdin mħabba dil-biċċa għaliex għandna nistennew karozza oħra aħna, Arriva oħra. Ħallu roots bħal ta' qabel. Ir-roots qabel ma konniex ingorru mir-roots qabel. Din il-mara ta' 70 sena hija waħda mir-residenti li jkollha timxi minn 20 minuta biex tmur lura d-dar wara vjaġġ bl-Arriva. I'm 70 years old u ħadit li kważi 15-20 minutes. U kien 1 o'clock in the afternoon u kważi wasalt id-dar sibt li ħammut. Għax kont ma' raġel għalli ma nafsena, għalli jena minix tenni tlaħħattela, għalli għetlu mela ħantla jena, inġib il-karozza, u ġibt il-karozza aħna tnejn anzjani għanna 70 years. Residenta oħra tispjega lil One News kif vjaġġ minn Marsa Skala għal Mater Dei dam ma' 3 sigħat. It took me 3 good hours biex wasalt il-Mater Dei. Da, meta qabel kont 3 kwarti kont tagħmilha. Illum il-ġurnata vera n-nies fejn noqogħdu aħna spiċċajna jisna ħabsin ġod-dar tagħna, ma nistgħux imorru kien. Wara l-appuntament tal-isptar kellha tagħmel 3 sigħat oħra biex tasal id-dar. U kemm il-darba ċempinna l-Arriva u tajthom ismi ġifieri u lejdik card number whatever. Ma ħadd ma jagħmel xejn, ħadd. Ġejna milli konna. Kienu ilhom ġejjin daw il-buses working ta' 20 sena biex ġibna 17 u 19 u mbagħad 20 ħabba Villa Vista. Issa qatawna kollox. Residenti qed jitolbu għall azzjoni urġenti biex b'mod immedjat titranġa s-sitwazzjoni la darba residenti m'għandhomx alternattiva oħra ħlief li jużaw l-Arriva.